Mill-bidu tax-xahar id-dieħel, l-edukaturi u studenti Awċin li jaqsmu bejn żewġ gżejjer se jkollhom rimbors ta' parti sostanzjali mill-prezz tal-passaġġ tal-Fast Ferry. Dan permezz tal-Edu Fast Ferry Card li ħabbret il-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta li rridu għal uliedna li saret fl-iskola primarja tan-Nadur. Permezz ta' din il-miżura ġdida se jgawdu 1300 student u edukatur. L-istudenti li se jgawdu minn din l-iskema irridu jkunu studenti li attendu l-EMCAST, il-Junior College jew l-Università ta' Malta. Ir-rimbors ser jingħata lil kull min juża il-Fast Ferry rispettiv ma' liema operatur jaqbad il-vjaġġ. Il-Ministru Caruana spjegat li biex tkun eligibbli wieħed irid japplika online fuq applikazzjoni li ser tittella fuq is-sit tal-Ministeru għall-Edukazzjoni sa mhux aktar tard mit-3 ta' Novembru li ġej. Ġie spjegat ukoll li ż-żewġ operaturi tal-Fast Ferry bejn l-Imġara Għawdex u l-Port il-Kbir se jagħtu l-Edu Fast Ferry Card li tkun trid tintuża meta wieħed ikun ser jagħmel użu tas-servizz. Ir-rimbors li se jingħata blura kull 3 xhur ser jingħata għal kull vjaġġ li jsir bil-Fast Ferry waqt il-ġranet fejn jingħata tagħlim matul is-sena akademika. Il-massimu tar-rimbors se jlaħħaq il-250 € kull sena akademika. Intant il-Ministru Justin Caruana qalet li l-budget tas-sena d-dieħla se jkun qed jinvesti id-doppju fl-edukazzjoni meta mqabbel mal-aħħar budget ta' Gvern Nazzjonalista. Il-Ministru Caruana qalet kif il-budget tas-sena li ġejja huwa ta' ftit aktar minn 700 miljun euro. L-2012 in-nefqa kapitali għal kull student kienet ta' 560 €. Fil-waqt li dik tal-2022 hija dik ta' 1670 € għal kull student. Il-Ministru Justin Caruana qalet kif bħalissa għaddej investiment bla preċedent fl-infrastruttura edukattiva. Dan hekk kif 150 miljun euro qed ikunu investiti fl-iskejjel f'Malta, waqt li 50 miljun euro oħra qed ikunu investiti fl-iskejjel fil-Gżejjer ta' Tletolijiet. Il-Ministru Caruana qalet li dawn l-investimenti se jwasslu għal skejjel aħjar u aktar xierqa tagħlim. Il-Ministru għall-Edukazzjoni semmit kif dan il-budget wassal għall-akbar żieda fl-istipendji dik ta' 10%, waqt li żgħażagħ jistgħu jaħdmu sa 25 siegħa fil-ġimgħa flok 20 siegħa biex jibqgħu jirċievu l-istipendju. Semmit ukoll kif l-eżamijiet tal-low levels se jibdew isiru fl-iskejjel li l-istudenti jattendu fihom. Il-Ministru Caruana qalet li ċ-ċentri għal ħarsien ta' tfal kollha madwar pajjiżna se jibdew jiftħu għal aktar sigħat wara li beda proġett pilota f'sitt ċentri. Il-Ministru għall-Edukazzjoni semmit ukoll kif kull kap tal-iskola mill-iskejjel tal-kindergarten sas-sekondarja ser jingħata 10,000 € sabiex jiġu mejjuna dawk it-tfal vulnerabbli bi ħtiġijiet bażiċi.